li kien qassis ta' Elejon, Alla Loli, ħareġ bil-ħobs u l-imbit u bierek lil Abram u qallu: Imbierek Abram minn Alla Loli li jagħmel is-sema u l-art. U mbierek Alla Loli li reħa fidejk l-edewwa tiegħek. U Abram taħ l-għexur minn kollox. Il-kelma tal-mulej. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil-sidi oqgħod fuq l-eminti saman qiegħed l-edewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Ix-xetru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion. Kemm f'nofs l-edewwa tiegħek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-seb bħan-nida jinnissiltek. ħalef il-mulej u ma jisobx bih. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jiena rċevejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħa l-ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel
u qal dan il-kalċi u l-patt il-ġid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Ecce panis angelorum, factus cibus viatorum, vere panis filiorum, non mittendus canibus. Il figuris destignator, omnis pastor panis vere, Iesu nostri miserere, tu nos pasce nos tuere, tu nos bona fac videre, in terra viventium. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien
Ġesu għad ikellem l-folol fuq is-saltna ta' Alla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm. Resqu lejh 12 u qalulu ibatom in-nies ħajmuru fl-irħula u l-irtsiset tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu jieklu xi ħaġa għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżda hu qalilhom għatuhom intom x'jieklu. Qalulu m'għandniex aktar minn 5 ħobżijiet u 2 ħutijiet jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha. Għax kien hemm madwar 5,000 raġel. U qal id-dixxipli tiegħu qegħduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu u qiegħdu l kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobżijiet u 2 ħutijiet, refa' għajnejh lejn is-sema birikhom u qasamhom u tom lid-dixxipli biex inewluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba u l-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal ġabruhom fi 12 qoffa. Il-kelma tal-mulej. Kulħadd kiel u xeba u l-bċejjed tal-ħobż li kien fadal ġabruhom fi 12 qoffa. Aħna qegħdin nagħmlu festa lill-Ewkaristija tal-mulej. L-ikel li jimla l-qalb tagħna bil-paċi u l-ferħ li jagħtina tassew risposta għal ġuħ kbir li hemm fil-qalb tagħna għall-imħabba. Għallaġġ kbir li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna għal paċi u lena tas-sew. Kulħadd kiel u xeba. Din il-kelma tallimna li r-risposta li jagħtina Ġesu fl-Ewkaristija hija risposta li timla l-qalb tagħna u li hija tweġiba vera ta' dak kollu li nixtiequ tassew, anke forsi mingħajr ma nirrealizzaw. Kulħadd jixtieq li jkun maħbub, kulħadd jixtieq li jkollu lena u l-paċi fil-ħajja tiegħu. Ħuti l-eżiż ma ninsewx li triq sabiħa li tagħna Ġesu hija proprju it-triq tal-Ewkaristija, tal-ġisem u d-dem tiegħu. Il-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal wara li Ġesu tema mijiet ta' nies, il-Vanġelu jgħid kien hemm madwar 5,000 raġel. Mhux qed jikkalkula n-nisa u t-tfal, immaġina li kien hemm ħafna iżjed minn 5,000 persuna. U wara li tema lil din il-folla kbira, il-bċejjeġ tal-ħobż li kien fadal jinġabru fi 12 qoffa. Permettu li nislet riflessjoni qasira fuq din it-12 il-qoffa. Il-numru 12 għal poplu ta' Alla huwa il-pedament. Għax il-poplu ta' Alla mibni fuq 12 il-tribù. L-artal għandu 12 il-kolonna. Il-belt ta' Alla għandha 12 il-bieb. U l-mulej għażel 12 mid-dixxipli tiegħu biex ikunu il-mibgħuta, l-apostli. 12 il-qoffa allura huwa dak li aħna qegħdin gawdu. Aħna rċivejna id-don tal-Ewkaristija permezz tal-apostlu missierna San Pawl. U għalkemm ma kienx wieħed mit-12 imma kienu ukoll mibgħut. Dawk it-12 il-qoffa huma
il-ħobbs ta' Ġesu li jintbagħat permezz tal-apostli mad-dinja kollha. U mhux biss hija missjoni matul u madwar id-dinja imma fi żminijiet kollha. Dik it-12 qoffa hija l-garanzija li l-Ewkaristija ma tonqos qatt fil-Knisja. Ma biex ma tonqos qatt għandna bżonn saċerdot li jisma' leħen Ġesu meta jgħidilhom għatuhom intom xi jieklu. Maħna saċerdoti ma natux lil poplu tal-Alla ħaġa minn tagħna. Aħna bnedmin dgħajfa magħżula biex nitlu fl-ordni Melkisedek li kien ta' Ġesu, saċerdot għal dejjem, biex f'Knisja jibqa' hemm xi ħadd li jobdi l-kelma ta' Ġesu għatuhom intom xi. Biex f'Knisja fil-poplu ta' Alla ikun hemm min jirrispondi għat aħna l-koll ngħidu firna. ħobżna ta' kuljum għatina illum. Ukoll aħfna dnubietna. U fil-fatt il-Vanġelu tal-lum nota sabiħa jibda kellem lil-folol dwar is-saltna ta' Alla u fil-missierna għallimna nitolbu ġi saltnate. Imma wkoll li jfejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu il-fejqan. Ejjew nitolbu allura festa tal-Ewkaristija li aħna nibqgħu kultura li tfejjaq mhux toqtol. Min jista' jifhem ħajjifhem. Li aħna ma nagħtux il-xulxin sostanza li toqtol se li tridu imma li mantni il-kura li takkompanjak sal-aħħar nifsek kif irid il-mulej. Min jista' jifhem ħajjifhem. U tgħiduli għaliex tgħidlek surf. Għaliex aħna qed niċċelebraw il-ħobbs ħaj lil Ġesu ħaj lil Sija. Qegħdin niċċelebraw ukoll lid-don tal-uliet. Lillum il-ġenituri tagħhom min jieħu wasluhom quddiem Ġesu biex jirċievu l-Ewkaristija lil Ġesu stess. Ħaj tal-mulej, il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità. U għalhekk nitolbu ħafna tfal tagħna. Nitolbu għad-don ta' tfal hija barka kbira u għad-don tal-Ewkaristija waħda minnha. U fuq kollox nitolbu għad-don tal-paċi. F'dinja fejn donna l-loġika tal-vjolenza hija suprema, illum fil-festa tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu, il-prinċep tal-paċi u d-paċi. Jiena nemmen Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jgħid u f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel x'mammu, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh,
U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal u li tkellem f'hom mill-mejti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew resqu t-talb tagħna quddiem il-missier u id-don paċi, id-don tal-Ewkaristija. Knisja. Fakiħa mal-Papa Leon, isfqijiet presbiteri u lajċi, l-iktar dawk impenjati fl-lamenti biex batiqa fqat timbena madwar is-sagrament l-artal. Nitolbu. Ismana nitolbuk. Jiet insara kollha mxerdin mad-dinja bikunu melħ tal-awl tad-dinja billi dejjem ifittxu li jieħdu l-Ewkaristija biex ikunu għotja sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li ħalli jersqu lejn Ġesu fl-Ewkaristija u minnu jieħdu l-faraġ u l-qawl li jeħtieġ biex jelbu d-diffikultajiet u jqumu fuq saqajhom mill-ġdid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-qassisin kollha biex huma u jiċċelebraw l-quddisa jiftakru li bemilhom maqutma ta' Ġesu tiqazzu li l-olla għafdati fil-ħarsin tagħhom mir-rajiet tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tikaw il-fidi tagħhom biex iduq l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura f'ħdanek. U għalina l-koll li ninġab il-mulej biex nifmu li t-talba tagħna ma taqafx hawn iżda l-Ewkaristija li nirċievu tibdilna għajnuna konkreta li nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla missier ta' mħabba li ma bħala il-kelma tiegħek u bil-ġisem u d-dem tek. Għatina l-ewwel insiru nixfuh billi aħna wkoll nagħtu lilna nfusna mħabba.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħkom jsir li jista' kollox. Għati lill-Knisja tiegħek il-għaqda u s-sliem li b'mod mistiku ma nfissra dan innofru l-Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna fuq. Niżuħaj sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi kien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Li kif kien fuq il-mejda l-ikla tal-aħħar ira tal-mewt tiegħu għas-salvazzjoni tagħna. U offra ruħu lilek ta' teba li inti l-qajta għat-tifħir sieħ tiegħek. Dan il-misteru miqjum għajjex li għaddisom biex il-ġens tal-bnedmin miġbur f'din waħda ikun daw u tkun waħda ir-rabta li taqdu fl-imħabba. Aħna nersqu għal-mejda ta' dan is-sagrament tfawru bil-ħlewwa tal-grazzja tiegħek u ninbidlu fis-sura tal-bniedem tas-sema. Għalhekk fl-art jannulek bqima kbira għanja ġdida u aħna btajja kollha tal-anġli Qaddis inti lajn ta' kull dussija. Nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina Kristu li meta kien se jingħata ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam
tal-disċipli tiegħu. Ħudu kulu l-koll minn dan ġismi li jingħata għalikom. Laħal kalċi, reġarat il-ħajr, tal-tiegħu qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kat il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Talikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Dan hu l-misteru tal-fid. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja. U rrodu lek ħajra xoġbuk tilqana u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba fl-imkien magħlum miegħi għaddej tiegħek mal-Isqof Joseph li qed jgħinni mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek. Ftakar ukoll fuq bit-tama tal-qawmien mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nidukati lilna wkoll dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arussa Ħasan Ġusepp, mal-Arussa kollha. Biberija tiegħek għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Kristu ma' Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' flimkien mal-Istu kull ġuglu għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben ta' Alla Ġesu. Għawni tagħna, missierna fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltatek. Il-kulli titind kif is-sema hekk dafla. Matina l-lum. Palma nafru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fi-tiġri iżdeħlisna mid-deni. Tolbuk mulej minn kull deni. Fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarrit. Aħna newu Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej l-apostli tiegħek. Slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares tal-Knisja tiegħek. Kont trid fiha, int li tgħixu s-salt għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem għatu l-paċi lil xulxin.
Dan l-ħaruf tal-la, dan l-neħid ħenin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqliġ ti tidħol ta' tissa tiegħi iżda biss kelma waħda.
li aħna li nduqu minn issa l-ewwa li qed inġabru bid-dera tiegħek fis-sema tina ħiel tagħha fit-qarb mażis tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Naslu fit-tmiem din tal-ġisem u d-demm imqaddes tal-mulej u l-ġublew tal-aqdiet u l-movimenti kattoliċi. Wara din il-quddiesa se ssir purċa fit-toroq tal-imdina bis-sem tal-membri tal-aqdiet. Ġesu, tatina permezz tal-preżenza tiegħek fl-Ewkaristija, xhieda ċara tal-għotja tiegħek għalina. Nitolbuk sa tqarbin mulej ibatilhom nies f'ħajjithom biex jgħinuhom jifhmu x'rigal kbir hi l-Ewkaristija. Infakkarkom li kull min jixtieq id-Djoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Knisja Dotemti. Grazzi tal-inqattu magħna.